Għal darboħra, il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil għażel li jaħrab. Tkellem dwar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat, meta f'intervista kien mistoqsi dwar il-fatt li Busuttil għażel li ma jixix fil-Kumitat tal-Privileġġi. Dan għal lajbierek għal, mhux hu għal l-avukat tiegħu, għal jien ħanażel illi ma weġibx. Ħanażel li ma weġibx. U għaliex? Għax ma jridx issuġġetta ruħu għal mistoqsijiet tal-membri parlamentari. Issa jien għalija jagħmlu. Imma ma nistax nifhem il-kap tal-Oppożizzjoni jien qisu jiddejjaq jew jibża' iwieġeb. Qisu jiddejjaq jew jibża' jagħti xi tweġiba dwar imqar l-inqas ħaġa li jieħu pożizzjoni ċara fuq mistoqsijiet ta' akkuża li jagħmlu, ta' allegazzjoni li jagħmel u. Il-Prim Ministru qal li b'dak li ġara fil-Kumitat tal-Privileġġi ħareġ biċ-ċar li Simon Busuttil ma tallem xejn mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u reġa' ħarab bħal ma għamel fil-kwistjoni tal-Unjoni Ċivili u tal-Kaċċa. Wara li din il-ġimgħa kien hawn minprova jbeżżal li dan il-Gvern se jolli l-età tal-pensjonijiet, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal hekk. U li s-sitwazzjoni tal-pensjonijiet f'pajjiżna hija waħda fejn m'għandniex u mhux ħan ikkunsidraw illi nerġgħu nollu l-età tal-pensjoni. U tgħid li u jien qed tanka lill-mexxejja oħra Ewropej. Qidtilhom aħna f'pajjiżna diġà għollejni għall-età tal-pensjoni u li taħt il-gvern lieħor. Dwar il-qasam tas-saħħa, il-Prim Ministru qal li l-gvern għandu pjan u jinsab iffukat. Hawnhekk semma l-MRI u tnaqqis fid-dewmien fl-emerġenza. L-isfida s-salimis hija fuq il-mod ta' kif immexxu l-isptar ta' kif issir il-management tas-sistema. Tas-saħħa u wkoll b'mod ħolistiku fi ħammorru fil-qasam tal-mediċini kif ukoll fil-qasam tal-kapaċità bħala capacity ġifieri bħala tas-sodod tal-istess sptar. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-frott li ħalla l-programm ta' ċittadinanza b'investiment u l-Global Residence Program. Il-programmi tagħna tal-Global Residence Program u tal-ċittadinanza b'investiment qegħdin jaħdmu. Edin jaħdmu bl-aktar mod ċar. U ċaqlaqna s-suq tal-propjetà hemmhekk. Kif jiċċaqlaq is-suq tal-propjetà, ir-ripple effect li jkollok huwa enormi.